Fl-ewwel jiem tas-sena l-ġdida l-Pulizija tal-Immigrazzjoni mexxiet b'suċċess operazzjoni għar-ritorn ta' raġel lejn pajjiż fl-Afrika ta' fuq. Starja mill-Pulizija qalet li s-sena l-oħra ir-raġel kien tressa l-qorti b'akkużi relatati ma' ser u pussess ta' droga f'San Ġiljan fost oħrajn u kien instab ħati u sentej ħabs sospiżi għal 4 snin. Wara s-sentenza tal-qorti ingħata deċiżjoni ta' ritorn u ordni tneħħija waqt li baqa' jinżamm f'ċentru detenzjoni sakemm saru l-arranġamenti kollha biex jiġi ritornat lil pajjiż tal-oriġini tiegħu. Sanattant, fi żvilupp ieħor il-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni Manjus Brunner laqa l-fatt li pajjiżna rritorna 48 immigranti regolari fi 17 jum wara li waslu fil-pajjiż. Dan f'messaġġ b'saħħtu kontra it-traffikar tal-immigranti. Waqt li uża l-każ ta' Malta, il-Kummissarju Ewropew qal fuq il-midja soċjali l-Unjoni Ewropea trid tagħmel ir-ritorn tal-immigranti regolari effiċjenti. Fid-29 ta' Diċembru li għadda, il-Pulizija tal-Immigrazzjoni flimkien ma' entitajiet u dipartimenti fih dan il-Ministeru tal-Intern wettqu operazzjoni kbira ta' ritorn ta' individwi li kienu daħlu legalment f'pajjiżna dak ix-xahar stess u ma tbagħtu lil pajjiż ta' oriġini tagħhom. Fl-istess waqt in-numru tal-waslit ta' migranti regolari baqa' fl-inqas livelli. Fil-fatt fl-aħħar 5 snin in-numru ta' waslit ta' migranti irregolari naqsu bi 93% waqt li n-numru ta' dawk li ritornaw lil pajjiż tal-oriġini żdied. Dwar dan tkellimna mal-Ministru responsabbli Byron Camilleri. Il-politika ta' Malta dwar l-immigrazzjoni regolari hija waħda ġusta, però wkoll hija waħda qiebsa ħafna ma' min jabbuża. U kuntent ninnota li l-kummenti tal-Kummissarju Ewropew jirriflettu illi l-aġenda u l-politika ta' Malta illum hija l-istess waħda ta' dik li waslet għaliha wkoll l-Unjoni Ewropea. Malta għandha fost l-ogħla rata ta' ritorn fl-Unjoni Ewropea sħiħa. Is-sena l-oħra meta wieħed iqabbel kemm kien hemm persuni li daħlu b'mod irregolari u kemm irritornajna, aħna lħaqna l-81%. Rekord anke għal dak li dejjem għamlet Malta. Ma rridu l-ħadd li jaqsam il-baħar u jiriskja ħajtu biex jidħol fl-Ewropa.